ġdid immexxi minni. Bla l-ebda dubju. ċertezza, bi pjan, b'realiżmu u b'sostenibilità. Ħajkun qiegħed jnaqqas il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma. Gvern ġdid għal Joseph Muscat ikun ċar u realistiku u jnaqqas il-piżijiet minn fuq il-familji. Mhux se jkun gvern li minna ħajati u minna oħra jieħu. Dan kollu se jsir mingħajr ħtieġa li jiżdiedu t-taxxi u mingħajr ma titpoġġa f'periklu s-sostenibilità tal-Ene Malta. Din il-ġimgħa ġiet ippreżentata teknoloġija li permezz tagħha il-kontijiet jistgħu jorħsu u jonqsu l-emissjonijiet fl-arja b'mod drastiku. Dan kollu jagħti raġun lill-Partit Laburista. Issa qed nagħtaw raġun, il-kontijiet tad-dawl veru jistgħu jorħsu. Veru jistgħu jorħsu. Min jaħseb li dak li ntqal din il-ġimgħa huwa l-uniku ħsieb li għandu l-Partit Laburista għal Joseph Muscat huwa żbaljat għaliex din hija biss waħda minn bosta possibilitajiet li l-Partit Laburista qed iħares lehom. Joseph Muscat qal li meta l-Partit Laburista ser jiġi biex jagħmel l-għażla dwar liema proposta ser jimxi fuqha dan se jsir b'mod trasparenti. Assigura wkoll li l-possibiltajiet li qed jistudja l-Partit Laburista huma konformi mal-proposta l-oħra tal-Partit Laburista li l-Power Station ta' Dellimara tibda taħdem bil-gass. Fakkar ukoll li proposta oħra li qed jagħmel il-Partit Laburista f'dan il-qasam hija li jkun hemm persuna waħda responsabbli mill-qasam tal-enerġija. Dan għaliex il-Partit Laburista jemmen li dan huwa settur kruċjali għall-familji, għan-negozji u għall-ambjent ta' pajjiżna.